Fir-rapport tagħha dwar Malta iktar kmieni din il-ġimgħa, l-Aġenzija Moody's wissiet li pajjiżna se jissofri minn tnaqqis f'dak li huwa tkabbir tal-ekonomija. Madankollu mitlupjat ir-reazzjoni tiegħu għal dan ir-rapport, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ddikjara li Malta kellha l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Il-Moody's ma rrevedewx l-isfel il-GDP, bil-kontra, il-GDP ta' pajjiżna kiber fit-tieni kwart tas-sena kiber bi 2.8% li hija l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha. Minkejja l-kontrarju ta' Malta, pajjiżi oħra Ewropej bħal Repubblika Ċeka u l-Estonja tħallew brata A1 minn Moody's, Lorenz Gonzi saħaq li l-gvern immexxi minnu se jibqa' jagħmel dak li kien qed jagħmel fl-aħħar 3 snin u nofs. Dan għaliex kontu bekk biss tista' tingħata spinta lill-ekonomija ta' pajjiżna. Dwar id-deficit l-Aġenzija Moody's qalet li l-Gvern Malti jista' jsib lilu nnifsu f'pożizzjoni fejn ikollu inqas spazju fejn jimmanuvra biex jilħaq il-miri tiegħu biex inaqqas id-deficit, xi ħaġa li twassal għal djufija ikbar fil-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna. Lorenz Gonzi iżda jgħid li hu ottimist li pajjiżna se jkollu fost l-aħjar rata ta' tnaqqis fid-deficit fl-Ewropa. Jiena ottimist minn dak li qed nara li din is-sena nagħlquha finanzjarjament bid-deficit ta' pajjiżna li jkun niżel taħt 3%. Jekk dil-mira tintlaħaq, allura nkunu fost l-aħjar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Skont Lorenz Gonzi, ir-rapport ta' Moody's mhuwiex vot ta' sfiduċja fil-gvern immexxi minnu. Sa dan it-tant meta s-sibt filgħodu kien qed jieħu sehem fi programm fuq Radio 101 u tkellem dwar ir-rapport tal-Moody's, il-Ministru Tonio Fenek waqt li fetaħ attakk isteriku fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat faħħar għal ħafna drabi dawk li sejjaħ bħala l-kwalitajiet ekonomiċi kbar tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi.